12 il-kunsill lokali iffirmaw ftehim ma' diviżjoni għat-tindif u l-manutenzjoni li se jara li dawn il-lokalitajiet jitnattfu u jissebħu aktar. Il-ftehim jara li jtwessa l-operat ta' diviżjoni għat-tindif u l-manutenzjoni li jara li l-operat tagħha f'dawn il-lokalitajiet jiżdied fir-riżorsi umana u makkinarju biex jinnatfu t-toroq residenzjali. It-12 il-kunsill li se jgawdu mill-ftehim huma dawk ta' Bormla, Birkirkara, Birzebbuġa, Liklin, il-Karkara, Ħalk il-Kopp, Ħalluqa, Marsa Xlokk, l-Imtarfa, Santa Venera, Taxbix u Żurrieq. Is-Segretarju Parlamentari għan-Nindafa Pubblika, Glenn Bedingfield, semma kif l-għana ħari mhuwiex l-indafa waħda, imma huma n-nies u l-ambjent li ngħixu fih. Hawn tenna li jiddependi minna li nsebħu u nżommu pajjiżna nadif. Qed naħdmu jitfit mal-komunitajiet permezz ta' ftehim mal-Kunsilli Lokali x'aħna jinteressana mill-ambjent tan-nies, il-postijiet fejn jgħixu n-nies, il-lokalitajiet tagħna. Dan nagħmluh għax irridu pajjiż illi jilqak, pajjiż isbaħ, pajjiż aħjar. Waqt din il-konferenza, is-Segretarju Parlamentari ħabbar ukoll li fi żmien li ġej Malta se jkollha qatt dwar l-indafa pubblika. Saħaq dwar l-importanza ta' dan l-att li l-għan tiegħu se jkun li jiddefinixxi aħjar x'tinvolvi l-indafa pubblika u jidentifika responsabiltajiet li għandhom x'jaqsmu mal-indafa pubblika. Min-naħa tagħha, is-Segretarju Parlamentari għall-Gvern Lokali, Alison Zerafaċivelli, fil-waqt li qalet li żamma u l-indafa tal-lokatajiet hija waħda mir-responsabiltajiet ewlenin tal-Kunsilli, iż-żamma tal-lokatajiet notfa hija wkoll sfida lihom. Badana kollu permezz ta' dan l-isforz kollettiv, issa qed jikkommettu li joffru ambjent aħjar aktar nadif u san għal ġid tar-residenti. Iż-żamma u l-indafa tal-lokalitajiet huma żewġ responsabiltajiet ewlenin tal-Kunsilli Lokali. Permezz ta' dan il-ftehim illum bejn il-Kunsilli Lokali u d-Diviżjoni għall-Indafa Pubblika, il-Kunsilli Lokali se jkollhom aktar għodot f'idejhom sabiex iżommu l-lokalitajiet isbaħ u aħjar. Min-naħa tiegħu id-Direttur Ġenerali għad-Diviżjoni tat-Tindif u l-Manutenzjoni, Ramon De Gwara, tenna li l-entità wettqet investiment massiv li qarreb 8 miljun euro kemm f'tagħmir tal-aħħar teknoloġija u anke fil-ħaddiema nfushom.